Nixtieq nilqallum lill-Professur Maurice Cauchi illi aċċetta l-istedina tiegħi f'isem id-Dipartiment tal-Malti u s-sit ta' riċerka tad-Dipartiment tagħna Malti.mt biex nintervistah dwar l-istorja tal-letteratura Maltija fl-Awstralja u nittama li kolli ċans nitkellem ukoll mal-Professur Cauchi dwar il-letteratura li kiteb u stess u li dan l-aħħar qed jippubblika partijiet sow speċi minn dak li kiteb matul is-snin. Maurice Cauchi twieled l-Arb Għawdex u wara l-iskola sekondarja fil-Lyceum ta' Għawdex ħal lawrja ta' tabib mill-Università ta' Malta. Wara kompla l-istudji tiegħu fix-xjenza u l-mediċina fl-Università ta' Londra u għamel bosta snin jaħdem fl-Universitajiet ta' Melbourne, Malta u Londra. Kiteb kotba u artikli fil-gazzetti dwar il-xjenza, l-mediċina u l-etika u kif dawn jaffettwaw is-soċjetà tal-lum. Kien jinteressa ruħu fil-letteratura, kiteb numru kbir ta' poeżiji u għal żmien kien il-President tal-Maltese Literature Group ta' Melbourne. Maurice Cauchi iżżewweġ lil Agnes u għandu żewġ titfal, Denise u Stephanie, u żewġ neputijiet Tomin, Andres u Lejla, kollha joqogħdu Melbourne. Mela, nirringrazzjak tal-istedina, tal-li aċċettajt fil-fatt l-istedina li għamiltlek, Maurice, u nixtieq nibda billi nirreferi fuq għal-kitbiet tiegħek, sempliċement biex l-udjenza tagħna jkollha idea tax-xogħol li għamilt inti mhux biss fil-qasam tax-xjenza u fil-qasam tal-immigrazzjoni u fil-qasam tal-kitba dwar il-ħajja tal-Maltin fl-Awstralja u mhux biss, imma anke fil-qasam tal-letteratura. F'nofs is-snin 80 kont ippubblikajt romanz jew romanzet li kien jismu Mixja tad-Dellijiet, illi Rigu Bovington kien kiteb reċensjoni tiegħu u kien qal li kien l-ewwel romanz Malti ppubblikat fl-Awstralja. Inti ktibt ukoll b'rabta mal-letteratura u mal-istorja tal-letteratura Maltija fl-Awstralja Maltese Achievers in Australia hemm kapitlu f'dan li ktib tal-2006 li fih tiddiskuti il-kittieba li kitbu bil-Malti fl-Awstralja, għandek pratikament kważi 40 faċċata titkellem fuq hekk u titkellem fuq kemm fuq l-istorja, kemm fuq il-karatteristiċi ewlenin ta' din il-kitba Maltija fl-Awstralja u kemm fuq il-protagonisti ta' din il-kitba. Dan l-aħħar permezz tas-sit tiegħek mauricecauchi.wordpress.com ippubblikajt it-traduzzjonijiet li għamilt matul is-snin tal-poeti Taljani tas-seklu 20, dan proġett interessanti ħafna għaliex qabatt awturi kittieba, poeti importanti tas-seklu 20 fl-Italja u ittraduċejthom għal-Malti hemm għażla pjuttost wiesa ta' dawn il-poeti u ppubblikajt ukoll fuq is-sit tiegħek ġabra għażla fil-fatt ta' poeżiji tiegħek li jisimha din il-ġabra Linji ġodda 2 fl-2021 u mbagħad bħala ktieb stampat ippubblikajt għoljiet u stejjer oħra, ġabra li fil-fatt inkludi il-romanz jew romanzet li referejt għalih iktar kmieni Mixja tad-Dellijiet ta' nofs is-snin 80 u f'din il-ġabra inti tinkludi kitbiet ta' proża li ktibt fuq medda twila ta' snin. Dan il-ktib ġie ppubblikat mill-Klabb Kotba Maltin fl-2020 u jinkludi din il-firxa kbira mhux biss ta' kitbiet miktubin ta' proża miktubin fuq firxa ta' snin, imma anki ta' stili differenti u ta' temi differenti.
Tajjeb, meta bdiet il-letteratura Maltija, jew meta ngħid il-letteratura Maltija fl-Awstralja qed nirreferi primarjament tal-letteratura bil-Malti fl-Awstralja? Naħseb ħjar nagħtu daqqatarna winnet dwar l-immigrazzjoni, l-istorja ta' migration għall-Awstralja. Dina bdiet fil-ħamsinijiet u komplet fil-żewġ 20 sena ta' wara sa 1975 u f'dan il-perjodu ta' żmien in-numru ta' Maltin kiber sew, kważi kienu jiġu madwar 1000 immigrant fix-xahar, jiġifieri f'numru qasir ta' xhur kien numru li by that time in 1975 kien hemm madwar 56,000 of Maltin, ta' oriġina Maltin għal-Awstralja. Biex jgħid introduzzjoni idea ta' kemm Maltin kien hemm. Sa dan Maltin speċi kienu ġejjin ta' ġeneralment background ta' ħaddiema manwali u allura ma tantx kien jinteressahom il-letteratura as-saġġ, però il-letteratura bil-Malti bdiet minnu ġew Malti l-Awstralja għal-bidu kienet letteratura reliġjuża, imbagħad il-mod tinfetaħ il-gazzetti Maltin u ġurnali Maltin fosthom ta' Maurice Herald li kien bilingwa u il-Berqa, skuża mhux il-Berqa, kienu xi żewġ gazzetti oħra bil-Malti. Imbagħad wara bdew individwi jiktbu xi ħaġa bil-Malti wkoll. Ġifieri storja daqsxejn twila u kellna episodji li se naqtawhom xahar nodu oħrajn. Issa fost l-aktar nies magħrufa dan il-periodu niżlu kollha fil-dan il-ktieb li semmejt inti Maltese Achievers in Australia dak huwa. U dan għandu dettalji ta' dawk li bdew dakinhar jekk naħarsu lejn xi forsi xi faċċata minnhom. Naraw li n-nies bdew jinteressaw ruħhom fid-drammi u fil-park, ġifieri bda tal-ewwel u xi ftit bil-poeżiji. U translations ħafna minn dan il-Maltin bdew jagħmlu translations ta' opri, pereżempju bħal Valentin Barbara għandu ruxma ta' sieħa ta' translations minn kważi kollha Ingliż, Franċiż, Taljan u oħrajn ukoll. Din tagħti idea daqsxejn fuq ta' n-nies li bdew jagħmlu il-bidu. Bdejna wkoll dan iż-żmien fil-1950s bdejna il-Maltese Literature Group ta' dawk li interessahom il-letteratura. U dawn jekk min isser żball fil-kitbiet tiegħek tajt li kien Manuel Kassar li fl-1959 kien ħanajtek il-promotur ewlieni ta' dan l-ewwel grupp li kien hemm mhux biss fin-naħa ta' Victoria ma anke fl-Awstralja xi mbagħad f'Sydney skont Frank Zammit bdew iktar tard, imma kont qed titkellem fuq dan il-grupp fl-aħħar ta' snin 50. Dan kien wieħed Kassar u dan huwa ftit żmien speċi tfaxxa ma niftakarx għaliex preċiż, però minfloku ġiet tidu wieħed ta' ġewwa Bera, Dr. ġewwa Bera. U dak huwa li għandna bħalissa li għadu ħaj. Il-Maltese Literature Group jidherli, u x'hekk?
Yes. Jiena kelli xorti nuħu sem f'waħda mill-attivitajiet li kienet saret Parkville u ċar li huwa grupp illi jiġbed ħafna l-interess ta' dawk kollha li jħobbu jiktbu bil-Malti fil-komunità Maltija ta' Melbourne. U hemm ukoll bosta antoloġiji illi saru. Pubblikajna numru ta' antoloġiji dettal. Issa, ġifieri, dan il-problema li għandna illi bħalissa l-interess beda jonqos xejn għaliex in-numru ta' nies ġejjin minn Malta beda jonqos ħafna u n-naħa l-oħra it-tfal tagħna ma tantx qed jitgħallmu Malti għaliex il-ġenituri tagħhom ma interessahomx ma interessahomx jintawshom x'inhu aħjar għat-tfal tagħhom fl-età fl-qed ngħixu issa. U jisu l-ura li aħjar titgħallem xi ħaġa oħra milli titgħallem Malti. Jiena naqbel mal-tletija għakolha hija kontra dak li nixtiequ aħna wkoll. Waħda mill-affarijiet li tolqtok fl-istorja tal-kitba bil-Malti fl-Awstralja għalmenu tolqot li ma naf li anki ħadd ieħor kiteb fuqha hija li dejjem kien hemm enfasi kbira fuq il-poeżija, jew għalmenu l-iktar xogħlijiet li ġew pubblikati kienu xogħlijiet ta' poeżija. Fil-waqt li proża ma kienx hemm wisq naħseb inti wieħed mill-esponenti ewlenin le tal-proża bil-Malti. Il-proża kien fi gazzetti kienet minn qabel, però proża bħala proża ġiet wara kif inti. Iġifieri kienu jiktbu novelli stejjer li kienu jidhru fil-pubblikazzjonijiet tal-Maltin għandi nifhem mhux hekk, imma forsi ma nġabrux f'kodba. Ġabrux kodba u ma kienux daqshekk importanti, ma kienux daqshekk komuni għax forsi jirrikjedi aktar xogħol ma tikteb xi ħaġa milli tikteb poeżija. Ġifieri poeżiji kienu aktar komuni fil-available għan-nies għal Hemm il-fenomenu fost dawk illi kitbu bil-Malti u għadhom jiktbu bil-Malti ta' awturi li jiktbu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Letteratura naturalment qed ngħid. Letteratura bl-Ingliż jiġu għalina għaliex importanti ħafna l-letteratura bl-Ingliż. Meta ktibt daqsint artiklu mit-Times dwar Maltese writers, għamilt enfasi li kważi maġġoranza ta' women writers jikbu bl-Ingliż. U prosa, ġifieri, u romanzi. Infatti, ma tantx għandna nies male people li jikbu bl-Ingliż il-prosa. Naħa l-oħra, meta niġu l-poeżija, hemm ħafna aktar irġiel milli nisa għax raġuni oħra, imma ġifieri dan il-fenomenu li just happens approach. U allura għandek awturi bħal Ludrofinik li kienet xebba Zammit, għandek Anne-Marie Weldon tikteb il-poezija primarjament, imma Ludrofinik per eżempju tikteb il-proza. U anke Kurmi li kitbet il-Bookleton Alice in Wonderland, translation u oħrajn. Iva. Naħa l-oħra m'hemmx riġiel li għandhom mhux ħafna riġiel li għandhom proza bl-Ingliż. Fil-ktib Maltese Achievers in Australia, inti semmi uħut minn dawk it-temi illi fil-fema tiegħek jispikkaw fil-letteratura li kitbu u li qed jiktbu l-Maltin fl-Awstralja.
Ġifieri semmi n-nostalġija, semmi t-tiftix għal Alla jew ir-rabta relazzjoni ma' Alla, issemmi n-natura. Għandek kumment fuq dan l-aspett speċi ta' daw it-temi li jispikaw u tarhom ukoll f'awturi biex ngħidlek iktar riċenti bħal ġewwaxa ngħidu aħna? Fil-bidu il-biċċarbira ta' dak li kienu jiktbu kienu bażi ta' reliġjon qawwija, kienu għadhom ġejjin minn Malta u kellhom bażi qawwija sawa jekk kienu assisin jew reliġjużi jew le. U allura kollha kienu kellhom influss qawwi ta' reliġjon. Aktar tard nsibu li ma baqgħetx daqshekk huma reliġjon ġiet naturalment il-patrija msemmija ovvjament u il-natura li semmejt inti ġifieri dan kienet aktar importanti, aktar tard ma baqgħetx daqshekk importanti. Pereżempju, fil-poeżija ta' Għaxa li dan m'għadux daqshekk importanti, ta' Saliba li għadilna ċertonti li dak li huwa jemmen fi Kristu u jemmenx dawn l-appendiċista ta' reliġjon u aktar tard nsibu dana kif ġara l-Ewropa ġara Malta wkoll. Fis-sess ma baqax importanti għall-poeżija l-aspett ta' reliġjuż. Kompli. Le, kont se ngħid ħaġa interessanti li inti tidentifika n-natura imma naf li awturi, pereżempju bħal ġew Saliba, ma jiktbux primarjament għalmenu fix-xogħlijiet li rajt jiena, fil-poeżiji li rajt jiena dwar in-natura ta' Malta, ma kważi iktar dwar in-natura tal-Awstralja. That's right. U dan għaliex the younger the younger poets, aktar people, influenzati ħafna aktar mill-natura tal-Awstralja u barra minn hekk għandhom aktar esperjenza tan-natura kif hija l-Awstralja. Mentri ta' Malta jinsew probabbilment. Mentri l-antiki ma kellhom xejn aktar ħlief in-natura ta' Malta u l-patrija ta' Malta u l-fatti aktar tard nsibu li jgħidu li Malta, Australia is my wife and Malta was my anyway xi ħaġa li Malta hija my wife l-Australja. Naħseb Malta hija ommi u l-Awstralja hija marti, probabbilment xi ħaġa hekk hux hekk. Sorry about that. Le, ma sabiħa bħala tixbieħa ħafna. That's right. U effettiva. U oħrajn użaw wkoll. Il-letteratura Maltija li qed tinkiteb f'Malta illum qed ngħid fis-seklu 21 u possibilment anke lejn l-aħħar tas-seklu 20. Kif tħarsu leha, jew almenu kif tħares leha inti għax naturalment inti ma tistax titkellem f'isem kulħadd, imma meta titkellmu bejnietkom pereżempju fil-Maltese Literature Group, kif tħarsu lejn dak li qed jinkiteb f'Malta tħossu li kważi laqqas b'xi mod jirrappreżentakom jew li tbedet wisq din il-letteratura minn dak li kontu tafu intom, li kważi saret isa letteratura barranija likom, jew tħarsu leha bħala sieħba li tistgħu tiddjalogaw magħha. Jiena kif nara jiena kif għattini l-idea tiegħi biex nistgħu nibbażaw fuqha. Narani li fl-antik konna nasbu li l-letteratura kienet kollha reliġjuża, kienet bażi soda u sħiħa u unika ta' fuq reliġjon. Issa dan nqata' kollox.
dan m'għadux hekk. Baqa' xi ftit li għadu bbażat fuq ir-reliġjon, imma tajna mhux ħażin. U anke Malta ġifieri x'in tara letteratura ta' Marshall pereżempju li differenti minn dik ta' non-karm, biex ngħidu hekk. Issa xi tiġi dan aktar moderni minn dan li semmejt, jiena naħseb illi bil-mod il-mod qed ngħidu l-idea li ġrat fl-Ewropa u ġrat fl-Italja, Franza u l-Ingilterra li bil-mod il-mod tinqos l-enfasi fuq ir-reliġjon u tikbar iktar l-influenza ta' dak tal-ngħidu ta' kuljum, l-influenza ta' kuljum. Per eżempju, dar ma kontx issib poeżiji fuq il-fong climbing on the window, on the back on the window, per eżempju, u l-affarijiet ta' lezzjoni ħafna minn dawn jew fuq ta' xita, per eżempju, mhux naf jiġifieri l-enfasi qed tinbidel u l-interess fuq l-antiki għal daqstant qed torqos daqsxejn fl-opinjoni tiegħi. Kif qed torqos l-interess fil-poeżiji tal-Ewropa ta' dawk li huma beyond 1920. Din l-opinjoni tiegħi. Jiġifieri f'dan is-sens iktar naħseb donnok tara xebħ allura fl-iżvilupp tal-letteratura bejn dak li ġara f'Malta u dak li ġara fl-Awstralja, speċi għandek kważi dan il-proċess ta' sekularizzazzjoni biex ngħidlek, illi taraħ kemm fil-kittieba Maltin ta' Malta kif ukoll fil-kittieba Maltin tal-Awstralja. Huwa proċess kważi parallel speċi, u x'hekk. Aktar bil-mod. L-Awstralja tisir aktar bil-mod għaliex tinqata' mill-background tiegħek speċi is not acceptable. Jiġifieri il-proċess huwa l-istess imma qed isir bil-mod ħafna ta' bil-mod. Kif sar fl-Awstralja. Meta Rigu Bovington kiteb dwar il-mixja ta' d-drittijiet, il-romanz tiegħek ta' nofs is-snin 80, naf li l-artiklu tiegħu, il-reċensjoni tiegħu kienet tal-85 is-sena eżatt ta' mixja ta' d-drittijiet, forsi tgħidili inti meta ġiet ippubblikata? Mixja ta' d-drittijiet was in 19 it was ngawżaw għandik tibaw għek il-picture preċiż imma about that time. Il-bidu ta' snin 80, u x'hekk. Issa, dan huwa romanz interessanti ħafna, huwa romanz kważi eklettiku, huwa romanz li jmiss ambjenti differenti u għalija kien interessanti kont għedlek meta kont rajt dan ix-xogħol biex nikteb kumment dwar il-ġabra għoljiet u stejjer oħra li semmejt fil-bidu. Meta kont rajt mixja ta' d-drittijiet, kienet impressjonatni ħafna fost ħafna affarijiet oħrajn minħabba il-mod kif għalija it-trattat id-dinja tal-mediċina, id-dinja tat-tobba u mhux f'Malta. Ġifieri hija storja li fost l-oħrajn isseħħ fl-Ingilterra, f'Londra, jekk min isser żball. U din xi ħaġa li nnota Roderick Rigu Bovington, fis-sens innota li diġà kellek xogħol tal-bidu ta' snin 80, ġifieri issa qed ngħidu mal-35 sen ilu, illi miktub minn xi ħadd li qed jgħix l-Awstralja, imma li qed jieħu mill-esperjenzi tiegħu f'pajjiżi differenti, li qed jiddakkar mill-qari tiegħu ta' xogħlijiet miktubin minn awturi
minn tradizzjonijiet letterarji differenti. Jiġifieri dan huwa xogħol illi juri diġà dan il-ftuħ dan l-interess foqsma li huma primarjament umanistiċi, apparti naturalment anki xjentifiċi biex ngħid hekk jew mediċi. Huwa xogħol illi għandu ħafna dimensjonijiet, le? That's right. U l-għonet nistenna minn punt li d-way li trattajt it-temi li ġiġu f'dan il-ktib, ma jfissirx li huma temi li average Maltese doctor jittratta ġifieri qed ngħid li kelli moħħi forsi miftuħ jew magħluq jew ma sabattejlu. Ġifieri responsabilità li jien, pereżempju, waħda mill-problema li trattajt hija l-problema ta' l-abort u meta kien hemm problema fil-pregnancy li ma laqqas biss kont titkellem fuqha Malta, inti barra minn Malta, ħadd l-interess u ftaħt diskussjoni, kelli diskussjoni ma' qassis u t-tabib jekk tiftakar. Punti differenti. So dana ma fissirx li aktar avanzati, ma fissir li kelli idea differenti. Difatti il-Prof tagħmel komment dwar kif il-sistema, kif l-atmosfera ta' Malta jedem insomma magħluqa. U dak hija importanti ħafna għalija u għal ħafna ta' dawk li jibdew relativament żgħar, meta konna żgħar aħna. Ġifieri kienet influenza kienet qalet l-ewwel raġun importanti li tal-Awstralja kienet il-ħadd saqsija mis-siega x'kien jagħmel. Ġifieri your parents, your family, mhix daqshekk importanti għalik individwalment u naħseb tibqa' sistema importanti. Ġifieri dawn huma temi li inti titratta tema tal-abort, il-kwistjonijiet etiċi marbutin ma' xogħol ta' kuljum ta' tobba, dawn huma temi li uħud minnhom bil-kemm tiddiskutihom f'Malta illum fl-2021 naħseb wara fl-1985 jew ftit qabel fil-bidu ta' snin 80, perjodu li jien niftakru sew għax kont student fi sekondarja, insomma, sal-1984 kont fil-5 sena tas-sekondarja u daw ċertament li ma kienux temi illi tiddiskutihom fil-pubbliku. So, ġifieri kien xogħol illi kien ikun interessanti ħafna kieku ġie diskuss iktar f'Malta, le? Għajdli inti. Le, għax kont ħansaqsik fil-fatt, jekk il-mixja ta' delijiet bħala xogħol ġiex diskuss f'Malta? No, ma ħsibx difatti kien pubblikat għawdex go-to press u niddubita jekk wasal sa Malta. Ġifieri meta waqt li il-recensjoni ta' Bovington u li semmejt inti stess, I was taken aback. Għaliex ma kontx tistennija, ġifieri. Ma kontx tistennija xiex? Ma kontx tistennija the way you reacted to it, jew ta' Bovington kif reaksja għalija. Għaliex jien għalija kont nara li xi ħaġa normali li diskassit fil-background tiegħi ta' student u ta' tabib, speċjalment meta tkun barra Malta jinfetaħ il-bib kompletament. Jiġifieri kont sorpriż illi daw kienu temi illi għalina kienu ħanajtek ġodda suq fil-letteratura naturalment. Ma kontx naħseb li kont ġdid imma kont naħseb imma irritanti u li jabtu l-bib. Xifta.
Speċi non diffiċli imma jiena kont lest li niddiskutihom. Liema ġeneru ta' kitba huwa l-iktar għal-qalbek bħala awtur? Bejn il-poeżija, ir-romanz, in-novella, inti ktibtu fuq ovvjament affarijiet li mhumiex letteratura, ktibt ħafna. Ġeneralment reċentement kont nikteb anke artikli gazzetta bħala short article li jiena kont naħseb li se jinfluwenzaw il-pubbliku in ġenerali about medical issues, mediċini u etika, għamil żmien bħala il-direttur tal-bioethics ukoll. Ġifieri dan kelli skopu li tagħmel xi ħaġa, tikteb xi ħaġa li minn jibqa' xi ftit interess immaħħar magħha. Però għalija personali, speċjalment dan l-aħħar, il-poeżiji bdejt naqra u poeżiji li huma ġejjin l-Ingliżi, pereżempju, għandi bħalissa qed naqra recent poems in English poems of the 20th century. Għandi fidejja wkoll kodba ta' poeżija b'Taljan u għalhekk għamilt ftit translation bit-Taljan għax ħadd ma jitkellem fuq poeżija Taljan għad li naf li dawn jiġu diskussi fl-universitajiet, però mhux fil-gazzetti. Naħseb li qatt ma bil-poeti Taljani l-istess ħaġa l-Ingliżi, pereżempju, il-poeżiji tal-20th century qatt ma ġaraw. Niftakar meta studjat il-letteratura fl-Università early 80s kien hemm xi ftit ta' poeżiji ta' tal-żmien il-gwerra, imma that's about as far as they went. Sa dak l-għalawar nqajjem totalment. Ġifieri l-idea li għamilt biex li kelli f'moħħi meta għamilt dak translations biex nuri li barra minn Malta jibna għal aktar modern, stil modern, aktar kmini ħafna minn dak ta' Malta minn is-senifin għal-bet huwa 1960s, 1964. Ekku. U nafsu xall-aħjar jew għall-ar għax kien jiftehmu kultant, imma dawn barra minn Malta ġraw in the early 20th century. Eżatt. Ekku. Biex niftehmu speċi anki inti stess fid-daħla li ktibt għal-traduzzjonijiet li għamilt tal-poeżiji bit-Taljan, titkellem fuq l-ermetiżmu, titkellem fuq il-fatti li daw kienu poeti illi ma tawx dan klemi ma qed ninterpreta dak li ktibt inti speċi daw kienu poeti, uħud mill-poeti Taljani tas-seklu 20 li ma tawx ħanajtek priorità lill-komunikazzjoni ma' pubbliku wiesa, imma kienu qegħdin jesperimentaw ħafna bil-lingwa letterarja tagħhom, bil-lingwa poetika tagħhom. Xi ħaġa li mbagħad ġrat f'Malta fl-aħħar ta' snin 60 u kif tgħid inti f'waħda mill-kitbiet tiegħek speċi kienet ukoll ftit jew xokle kienet ħasda għall-pubbliku Malti li qed jaqra poeżiji illi jrid jitħabat ħanajtek biex jifhmhom. U difatti dan għandu wkoll anke f'Ispanja, pereżempju, Neruda u difatti tal-aħħar xraw li ktib about Neruda for the 20th century, imma jikkaverja periodu aktar vast u juri differenza. Ekku, il-poezija bl-Ispanjol ta' Pablo Neruda. Li huma l-iktar awturi dejjem qed nitkellmu fuq il-letteratura tiegħek issa li ispirawk?
Immaġina f'fażijiet differenti kien hemm awturi differenti, ma kieku kellek issemmi awturi jew xogħlijiet letterarji li ispirawk ħafna, li ma semmi? Well, l-ewwel nett nibdew dwar ġiet li dan influenza kulħadd. Però dejjem influenzani in-that sense. It-tieni wieħed li influenzani mhux ħażin huwa żgħar Briffa li kont il-houseman tiegħu jgħidu ġifieri ta' ġdid tgħidibni fuq manier u impressjonani his life u his poetry. Ieħor biex insegwu Cauchi l-isem ħarabli, però kien nispera jkien qabel nispiċċaw. Okay, u dawna mhux iktar importanti imma forsi iktar jinteressani. Stil ħafif u l-ħsieb aktar milli poeżija. Ma tantx interessawni rima, per eżempju, preferi versi Hilsa. Il-versi Hilsa. U rima, għax rima tneħħi, donna tneħħi xi ħaġa milli fil-vers. Meta kif naraj għax ħafna drabi tkun sforzata rima biex taqbel u dak ma ġobni xejn. Kont insejta din il-konnessjoni tiegħek interessanti immens ma' Żgħar Briffa. Ġifieri għamilt fimtek so għamilt sena taħdem fid-dipartiment tiegħu? Tinqas actually għalli subbat marat u spiċċa. Però I appreciated my Żgħar Briffa. Ġi li ktibt fuq l-esperjenza tiegħek miegħu x'tiftakar fuq u Ma kellix ċans, ma kellix esperjenza. Tista' tgħidli ftit fuq din kif tiftakru bħala bniedem, x'tip ta' bniedem kien? Kien bniedem daqsxejn għandi naħseb li għandu l-istess personalità tiegħi, daqshekk fis-sens li daqsxejn għadha introvert. Naħseb li mux naħseb li dak kien vera li kien iħobb il-qatra. Iħobb? Il-qatra. Ġifieri he would like his whiskey. U probably had an important influence on his life. Pero I'm not an expert on his life. U mhux competent to write of his life. U ġifieri kien riservat bħala bniedem. Introvert, riservat u typical poeta. Kif kien imur mal-kollegi? Kien jibes mal-ħaddiema l-oħrajn, mat-tobba l-oħrajn? Il-kollegi jiena qatt ma kienx daqsam miegħu, apart from medical level. Pero peress li kien jaħdem bħala dermatologist, kien jaħdem l-għinar fil-isptar fejn kien hemm ċivili, fejn kien hemm il-pulizija, ġifieri Furjana. Kien jaħdem Furjana ġifieri ma tantx kellu kuntatt ma' St. Luke's u il-General Hospital. Dak niftakru jien. U x'kienet il-fama tiegħu fost it-tobba u fost in-nies li kien ikollhom x'jaqsmu miegħu? Allora dermatologist, naħseb jien kien jgħidu ftit dermatologist li għandna ta' kisebin, ġifieri kien smart sew. Sewwa però ma kienx wieħed li jieħu l-erf tiegħu. Pero ma jidrix li kellu xi problemi ma' sħabu, that's for sure. U naħseb waħda mill-affarijiet li rridu ngħidu hi li f'ħajtu ma tantx ippubblika fil-verità.
Illum il-ġurnata naraw poeta ħanajtek li kiteb qatt ta' xogħlijiet u Oliver Frigieri għal jaħfirlu ġabar ix-xogħlijiet tiegħu kollha u hemm volum interessanti speċi ix-xogħol. Imma fi żmienu ftit li xejn jippubblika xogħlijiet. Kien żmien ieħor, kien żmien li laqqas tal-prajtes ma kellna tikteb bil-longhand. Ġifieri biex tippubblika il-modern ways li għandna l-computer u hekk tikteb malajr. Ġifieri dan għalija xi ftit li fatti jiena ngħid li l-idea li l-book kurba ħossni ħafna ġara meta bdiet it-typewriter jew aktar computer għaliex aktar faċli tikteb long sentence il-computer jew tiktibha bil-longhand. Ġifieri naqbel li ġifieri barra minn hekk probabbli li l-kwalità ta' poeżija probabbli niżlet paragun ma' kemm telat l-abbundanza ta' poeżija. Speċi white criticism ma' forsi tikteb poeżija waħda b'ġimgħa jkun kont ċans rifletti fuqha. Hemm tikteb poeżija kuljum wara ġi kollok sira. Ekku. Kemm tħobb tesperimenta bl-istil? Inti ġa tkellimt fuq il-fatt li għalik importanti li l-vers ikun ħieles li ma tkunx marbut, ikkondizzjonat mir-rima. Kemm tħobb tesperimenta bl-istil tal-kitba? Well, nħobb nżomm ma' l-istil tal-poeti moderni overseas. Ġifieri aktar interessani il-ħsieb milli u l-kliem, nuża kliem li forsi ma tantx modern kultant, milli kollok poeżija li taqbel u mexxejja biex nafin. Però l-istil as such ma tantx ħadin fuq stili ġifieri, nuża l-istili ġini ġeneralment straightforward li m'għandux problema ħafna li il-rhymes ma nistax għalihom u difatti il-rimi nsibu FF l-Ingliż li bil-Malti. Letteratura bl-Ingliż ġieli ktibt? F'antik xi ktibt, però waqaft hemmhekk. Poeżiji bl-Ingliż qed ngħidu. Poeżiji bl-Ingliż. Niftakar l-ewwel sunett li ktibt meta kont għad minn l-ewwel ġurnata l-Università, actually l-ewwel ġurnata l-Università ktibt ħażi sunett fuq karta u għaddejta l-isħabi li impressjonaw biżżejjed, però ma kompletx. Ħanieħdok lura għat-tema tal-bidu ta' din l-intervista qasira tagħna llum. Il-kitba tal-letteratura bil-Malti fl-Awstralja. Ħansaqsi kważi mistoqsija banali, imma li naħseb li hija mhux sempliċi biex twieġibha. U nixtieq ħafna nkun naf inti li għext daw l-esperjenzi kollha anki fil-qasam tal-letteratura fl-Awstralja kif tweġibha, taħseb li teżisti letteratura Maltija fl-Awstralja? Jew hija ħanpoġġa mod ieħor, taħseb li teżisti fera tal-letteratura Maltija fl-Awstralja jew sempliċiment daw kienu kittieba Maltin li kombinazzjoni ħanajtek kienu qed jgħixu fl-Awstralja li jew li hemm karatteristiċi tal-letteratura Maltija li inti torbothom mal-Awstralja. Kif għattib, mistoqsija diffiċli għaliex hemm letteratura ta' pajjiż. Eżatt. Il-pajjiż għandu ċerti karatteristiċi imma ma għamilx poeżija. Issa, per eżempju, għal-bidu semmejna
l-influenza tal-poezija fuq il-Maltin kienet Malta, mhux l-Awstralja, ġifieri ma kienx hemm dan l-enfasi kollu, però kienu rikonoxxenti u kienu jemmnu bil-karatteristiċi tal-Maltin u komplew jaħdmu fuqha. Però l-Awstralja ta' żmien hija differenti minn Malta, ovvjasli minn bosta raġunijiet differenti għaliex għandek iktar influenzi li jaħdmu fuq l-asib tal-bniedem u nisqu wkoll il-bniedem l-Awstralja ma għandux l-istess irbit li għandu bniedem Malta. Malta għandna aktar restrictions, restrizzjonijiet milli għandu għattawek laqas biss minnhom. Għaliex pereżempju l-irbit tal-semmejna qabel ma joqgħodx għall-Awstralja u ħadd ma jemmen li jeżisti l-affarijiet, però dak huwa fatt. Issa letteratura Awstraljana Maltija għadhom kif tirreferi għalija. Mhix Maltija pura, għaliex naturalment iddakret mill-ambjent tal-Awstralja. Mhix poezija Awstraljana għaliex it-temi ġemmet it-tematika mhix Awstraljana, il-bqal biċċa kbira, però dawk li jibdew kmieni għal l-Awstralja għandhom aktar ċans li forsi jintegraw kompletament. Biex tintegra kompletament, tinsa dak li ġib miegħek u aħna nsistu li kien ma nix ninsew dak li ġibna magħna minn Malta. Anzi għandna nkabruh, però once li għandek sors ta' ispirazzjoni ġej minn banda u ġej minn banda oħra, diffiċli tgħid minn fejn ġiet u jekk kienx il-waħda tal-waħda jgħid. That's the vague answer. Din tema li diġà semmejta darb'oħra, ir-restrizzjonijiet li għandna f'Malta aħna. Meta tgħid ir-restrizzjoni ta' xi qed tirreferi? Qabel semmejna id-diskussjoni dwar l-abort, pereżempju, jew kwistjonijiet etiċi. Mhux daqshekk serji, pereżempju, bil-fatt li semmet trobni li kulħadd saqsik bissierik x'għamel dakinhar kont hekk anyway. Li tirridak immensament. Jiena pereżempju inti ħrisqa fuq għaliex interessat li naħrisqaf mhux isqaf fuq waħija. Qed tifhem? Jiġifieri jieħdu parti mill-picture illi jibinġu fiha. U kollha speċjalment bil-kora ta' familja jekk inti il-membri kollha tal-familja li huma wieħed xagħmel jew tabib jew and so on, u inti kemm jgħid darba qal li jiena m'iniex m'għandix missieri fuq mużaqsijak, però inti ma sax tgħid jiena li ibni u m'nixxiex aktar minn missierek, that lines. Inti żejjed, pereżempju, inti ta' familja, jiena pereżempju noqgħod hawnhekk in Brunswick, naħa waħda għandi Ġermaniż miż-żewġ l-Awstraljana, naħa l-oħra għandi young couple, wieħed Irish u ieħor l-oħra ma safx x'inhi. Difatti niltaqgħu biss, nitkellmu biss meta ninsertaw barra mill-bib. Ħadd ma jiftaħ il-bib biex jitkellem mal-ġirien, ħadd li qegħdin on the best of terms, u x'naf li ġifieri ma tistennix li tagħmel tkun tal-kontat. Difatti tiftakar ktib daqsxejn ta' poeżija about friends on Facebook. Tajt li dan friends mhux ħbieb li tmur titlibhom kien jgħid meta kollu bżonn xi ħaġa, ma ħbieb nonetheless. Ħajja differenti.
U allura il-mistoqsija ta' wara tiegħi qisu tkompli fuq l-ewwel waħda imma f'kuntest kompletament differenti. Taħseb li teżisti letteratura ta' għawdex? Naf li din it-tema tinteressak. Għawdex u differenti mhux biss għax il-kittieba jikbu daqsxejn lingwaġġ differenti meta wieħed jiduna, imma għaliex ukoll x'għanet li l-lettura ta' għawdex hija ġejja minn dak li jispira pereżempju ngħidu Ġox Biżani. Il-lettura ta' Ġox Biżani mhux differenti minn ta' wieħed ġejju Malta li hija kompletament igwali, ġifieri m'hemmx differenza bejn poeżija Awstrija u poeżija Maltija. Però min-naħa l-oħra il-poeżija ta' Attard li jikteb sekwit fil-gazzetti dwar id-disejn hija kompletament Awstrija fis-sens li jikteb għal meta jkun xi festa tal-raħal jew xi ħaġa hekk li hija tistegwija quite easily. Però ma nafx jekk it-tema hija biżżejjed biex tistegwi l-wieħed fil-ieħor. Kont qed naħseb f'awtur romanzier bħal George Cicluna illi għandu temi ħanajtek li jikteb dwar għawdex insomma primarjament le? U jiena għandi ġibda speċjali għal Cremona u l-oħrajn, però m'għandix kompetenti li diskuti x-xogħol tagħhom. Tajjeb, mela. U l-aħħar ħaġa, naf illi speċjalment fil-proża tiegħek, fil-ktieb għoljiet u stejjer oħra, naf illi konxjament rid tpoġġi elementi lingwistiċi għawċin fil-kitba tiegħek. U naf li kont speċi attent għal dan l-aspett lingwistiku tal-varjanti għawċin, insomma, tal-letteratura Maltija. Tista' tgħidli xi ħaġa fuqha din u din tkun l-aħħar mistoqsija tagħna, insomma. Okay. Well, provide nżomm kemm jissegwu il-lingwa li tal-lim meta kont ħadd żgħir fi kliem ieħor, jiena twilidtu u kubirt l-Arb, ġifieri west ta' Għawdex, fejn baqgħet il-lingwa baqgħet aktar pura minn bnadi oħra sa fejn nafin. Allura tallimt ħafna kliem li ma jintużax barra minn Għawdex, jintuża biss Għawdex u postijiet oħra around il-west ta' Għawdex. U allura provajt nżomm dan. Per eżempju, semmu sempliċi, differenza bejn għalfejn u għaliex. Għaliex qed tinqata' u għalfejn qed tinqata' minflok qed tidħol għaliex. Għaliex hekk. I wouldn't say għalfejn hekk, għaliex hekk. Għadana bajna l-point, imma ħafna kliem daqsxejn diffiċli. Specialment dak il-kliem li xaqsam ma' artists u xogħlijiet u snajja u ma' kumpanja imma l-tim mhumiex open għal kampanja kif huma l-Awstraljan u l-Ingliżi għandna għal kulħadd jaf isem tas-siġar u isem tal-verament li Malta anke Għawdex niddubuta li ħadd ma jaf waħda jekk mhux waħd tibda qudiemu. Ġifieri dejna naħseb li hemm differenza bejn Għawdex u Malta. Għandna aktar għandna nżommu mal-kampanja u ispirati mill-kampanja inti l-impressjoni dan mhux każ ta' Malta. Ġifieri in-naħa l-oħra ma naħsibx li hemm xi ħaġa tipika Għawdxija li ma jistax jifhmu l-Maltin. Pereżempju, il-lingwa kif tinkiteb, pereżempju, kulħadd għandu jitgħallimha, kif naħħa tifatti naqra
l-artikel li teachers tal-lingwa teachers kollha li jgħalmu tfal għawċin qed jippruvaw jgħalmuhom anke kif iżommu l-lingwa polita as opposed to l-lingwaġġ dialett għawċin għaliex kontant kollu bżonnu xafi ta' stamba żmieni skont tara wieħed jitkellem bil-dialett. Kien żmien għawdiex wieħed jiftaħ ħarqu tkun tindiket nadur, tindiket hemm mill-ar, ta' żmien ma tistax ma dekx tgħid istess u din hija piti għaliex li jkollok dialett jisir positiv, xi ħaġa pożittiva. Bla dubju. Sewa, u jekk titlifha tlif xi ħaġa li hija worth it. Dik eżempju wieħed. Aħna l-għajn konna semmaw għandu ta' żmien ma dik tismaħħa. Per eżempju, tista' tieni eżempju? Per eżempju, xahar, jisibun xahar tal-ras u xahar Malt. Men għana fl-antik konna nagħmlu distinzjoni lingwa distinzjoni bejn xahar tax-xahar ta' fuq li completely silent, anti xahar hija iżgattura, l-għajn gatturali tajjeb. Easy, difatti anke ta' żmien għadni kuntant jien meta kont diffikultà fejn impoġġi l-għajn, daqsxejn kif kont nidwalari u jekk tistema' impoġġi l-għajn u le. Sewa ġifieri hemm ġiffarijiet differenti ma dana importanti għaliex li titlef xi ħaġa li hija mitlufa għal dejjem. Hija rikkezza le, ġifieri hija patrimonju, il-varjanti, id-dialetti huma patrimonju kbir. Ikolli ngħid aħna bħala Dipartiment tal-Malti nagħtu importanza kbira ħafna lid-dialetti u speċjalment Dr. Michael Spanjol u oħrajn jaħdmu ħafna fuq id-dialetti u fuq l-istudju tad-dialetti u anki fuq il-promozzjoni tad-dialetti fosthom id-dialetti Awċin. U naf li Patrick Formosa għamel xogħol importanti fuq l-arp matul iż-żmien insomma. Dak kien l-istess sena l-għasir miegħi kif aħna tal-istess età, però ktibt tiegħu qed ikollu jien u dan iktib li kiteb Goġu u hekk fil-libri tiegħi. U għar jistollu għar u kollu jikteb kollu veru, kollu minnu. Tajjeb wis, nirringrazzjak immens, ma nafx trid tgħid xi ħaġa tal-aħħar għal min ikun qed jara din l-intervista, forsi xi kummenti tiegħek tal-aħħar xi ħaġa li jiena ma ġbidtx l-attenzjoni għaliha. Ngħid hija li żmien li titkellem fuq il-Maltin tal-Awstralja hija ħaġa li possibbli għaliex il-Maltin tal-Awstralja ma jeżistux. Hemm dawk li huma ilhom hemm 50 sena, 60 sena bħali. Tajjeb, dawk li huma għadhom tilgħin u tfal. Issa l-importanti għalina huwa tfal, kif se nkellhom it-tfal. Għana kont nixtiequ li tfal jitalmu Malti, imma kienu diffiċli li jitgħallem il-lingwa ġdida l-tfal. Meta hija aktar sempliċi kellhom jieħdu lingwa oħra. Jien għandi tfal stess. L-ewwel ġenerazzjoni tagħmlu l-Malti, it-tieni ġenerazzjoni ma il-neputijiet, ma grandchildren. Il-Malti ma nitkellmu għandna għal-grandchildren. In-neputijiet aħna ngħidu. Tiegħi Italjana u tirreferi għal-nifis. Sepeti li għatu ma nitkellmu bil-Malti, biex nifintaw għadha. Anyway, ngħidu wkoll it-tfal ta' tfal. Tfal. Hija dawn diffiċli li tagħmlu Malti għaliex għandhom attenzjoni tuħra.
my grandchild titgħallem il-Malti għax raġuni it-Tlieta best, però ma tgħallmilx il-Malti from the mother's basis. This is one thing. But the other thing here, the idea the fall to Tasmania, the result of their parents' generation. Their parents' generation, ma kinux tamu bil-Malti, so laqqasuhom ma bil-Malti. Infatti għamilt xi studju dwar dan il-Malti speakers u x'huma rari ġenituri li jgħalmu t-tfal Malti. So ġifieri dan jfisser li fi ftit snin il-Malti se jinqata' mill-Awstralja, which is a great pity. Ironikament fi żmien meta l-Awstralja speċi tant tagħti spazju lil-lingwi tal-komunitajiet etniċi differenti, però fl-istess ħin din hija realtà ta' komunità li issa ilha stabbilita l-Awstralja prattikament mill-bidu tas-seklu 20, mis-snin 20 naf li inti semmejt li l-immigrazzjoni Maltija tibda sew fis-snin 50, imma ġifieri l-istorja tal-immigranti Maltini hija storja antika issa u naħseb illi hija storja wkoll ta' komunità illi daħlet sew fit-tessut tas-soċjetà Awstraljana. Xi kultant ikun saqsejni kemm il-proporzjon ta' Maltin l-Awstralja u l-answer hija jew ħadd jew kulħadd għaliex in-numru ta' għandna citizenship ta' kulħadd, ġifieri kulħadd kien jista' jgħid li huwa Malti, in-naħa l-oħra jekk saqsi kienu nies li huma għandhom ċittadinanza Awstraljana, il-maġġoranza għandhom ċittadinanza which doesn't make them Australian, far from it. Imma ma tagħmlux Maltin, ġifieri nofs Maltin, nofs Awstraljani, jew tkun Malti bħali interessat fil-letteratura u l-istorja tal-Awstralja. Ġifieri, inti fatti għamilt il-kalkulijiet li about 4 minn kull 5 il-Maltin ġew Malta, ġifieri twildu u ġew Malta, 4 minn kull 5, ġifieri 4 kull 5 twildu l-Awstralja, ġifieri 80% tal-Maltin l-Awstralja huma probabbilment Awstraljani imma għandhom citizenship ta' Malta. Tajjeb ħafna. Grazzi immens, grazzi tal-ħin kollu li tajtna u nittama illi nibqgħu naraw xogħol ġdid minn għandek. Żmien sakemm ikollna ċans fuq saqajna u ndu xi. Jalla ġid. Grazzi ħafna, Professor Cauchi. Grazzi.